L-ħadwa tajba eżis espressini tana unselmu l-kom għal-program tana espresso l-umbrejna fl-imkien. Kif inti? Bonġu, bonġu. Fajt li ma fin minn tal-bira? E tal-ġunġlin? Mus-sewa ta, mus-sewa. Bix tikol il-muffin ħabiba tijaj. Titkun għabu. Nissek ġejt il-bira, ħidġifiri. Mela, natu merħba l-dawk li għedin seguna f'xandira diretta fuq 1. Natu merħba l-dawk li għedin seguna f'xandira diretta fuq 1.com.mt permess tal-live streaming kju konna nkanis mill-Australia, mill-Kanada, dibit serjetà tal-ġifiri nirċivu. U il-lum b'mod partikolari nixtieq insellem l-dawk li għedin seguna live fuq Facebook. Eddin live fuq Facebook u koll. Ġifri nsellem lil-dawk li għedin seguna permess tal-paġna tagħna ta' Facebook. Le għax tiġa diħni l-kommenti, ta' li kiet najt. Ġifri, per eżempju, Petri Xagali għed t-segwina live fuq Facebook. Għal tinna xie ġmil kemm intom sbieħ program ta' tal-lin. Per eżempju, Gerrit De Giorgio is watching. Rita Boxol, Grishti, għaltinna bonġu. Good morning. Ġifieri daw kollha telespettaturi illi qed iseguna live fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Ma jkunux it-telespaċċaturi vera, staw immorru lejhem, ma segwunix. Illum millum Agnes ser nibdew niltaqgħu mal-parteċipanti tal-Malta. Tal-Eurovision. Malta Eurovision Song Contest. Eżatt. Għet tgħidilu kollha, mhux Eurovision ngħidulu aħna. Le, kuljum issa ħajibda jkollna hekk fil-ħin tal-programm tagħna kantant jew kantanta jew kellha gruppi għax hemm aktar minn kantant jew kantanta. Eżatt, min sejħu sem fil-Malta Eurovision Song Contest. Ullum l-ewwel kantanta li għandna magħna hija Claudine Faniello. X'isimha, x'isimha, x'għandek unqed titkerraħ, x'isimha? Claudia Faniello. Claudia! Di tiħux għalija, ta' tħawwad ħafna l-ismijiet, jiġifieri. Sorry, Claudia. Claudia Faniello dal-waqt. Aktar tard ikollna wkoll lil Paolo Zammit. Ejwa, xillum Wednesday. Il-kottonera mir-ritratti. Ikonna l-opinjonista. Ejva, ejva. Xie preparajt il-lum? Għal-istoria l-lum. Vera. Ejwa, ejwa. Vera. Għedin xib stejjer jġruwek. Interessanti. Mela, ħammur nil-taqa ma' Claudia jina. Tajjeb. Arrajt. Għanna naqra mis-soqsijiet. Ekke. Tkunx kattif maħħata? Le, bux kattif. Mis-soqsijiet. Tajbin jgħidulhom. Alright. Tajjeb. Alright. Insi, ifs tkun se tagħżel għax hija tagħżel in-numru aħna ngħidu l-mistoqsija. Skontxa alright. Tajjeb. Mela ħammur niltaqa' ma' Claudia Faniello mill-Malta Eurovision Song Contest 2017. See you. Can't be sleeping, keep on waking. Is that the woman next to me? Guilt is burning, inside I'm hurting. This ain't a feeling I can keep. So blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Il-Malta Eurovision Song Contest bħallum xahar eżatt u miegħi għandi lill-Claudia Faniello. Bonġu, l net fuq nota persona li nifu pjaċir narak jiena. Ġifieri hekk, nifu pjaċir niltaqa' miegħek ukoll. Kif inti, Claudia? All right, ta' ninsab tajba. Itqumek normali li Iva, jien naħdem ġo skola, ġifieri dal-ħin inkun diġà qiegħda fuq xi telet jew reba' lesson tiegħi. Mhux normalment tkun television. Mhux normalment tkun television imma. Għaliex television mbagħad tipprepara, ġifieri. Eżatt, llum kelli nqum naqriżjed kmieni biex noqgħod nagħmel il-makeup u naqxari. Issa dan huwa kif qegħdin ngħidu bħallum xahar il-Malta Eurovision huwa żmien ta' hekk, ġifri ta' ħafna ġiri preparamenti. Eħe, vera nkunu hektik imma il-pjaċir għax
Aħna l-kantanti mhux li jkollna daċ-ċans li kważi kull jum ikollna programm jew radio. Għidna fuq il-kanzunetta tiegħek għandna tliet ritratti li inti qed tuża wkoll bħala parti mill-promozzjoni tiegħek għall-Malta Eurovision Song Contest, jiġifieri waqt li tgħidilna ftit fuq il-kanzunetta minn naħta d-direzzjoni hawn huma qed naraw xi ritratti. Il-kanzunetta tiegħek Breathlessly. Eżatt, Breathlessly hija miktuba minn Philip Vella, Sean Vella, t-tifel tiegħu. U Gerald James Borge, tim ta' nies li ġieli ħdimt magħhom l-aħħar okkażjoni kienet fi Pure fl-2012. Huwa comeback wara tliet snin wejn bħalma taf. Ħan nistaqsik dwar dan, jekk tażel dik il-mistoqsija. Għajdli, għajdli. Ġifieri ngħidlek għal xi xi ma. Le le parti mill-mistoqsijiet tajjeb. Xi tfisser il-kanzunetti għalik imma? Għalija personali tfisser ħafna għaliex jiena dejjem għedt li nerġa' nieħu sehem jekk inħoss li diska vera tmissni fuq bażi emozzjonali. Jiena persuna emozzjonali ħafna bħala tfajla u meta nkanta nħobb nittrażmetti dik l-emozzjoni lill-pubbliku li ħajarani. Mela. Breathless li naħseb tiġbor dan. Klaudja, ħa naraw il-video tal-lirika. Il-lirik video tal-kanzunetta tiegħek Breathless li mbagħad għandi 10 minuti bil-ħin eżatt tajjeb tażill il-mistoqsijiet u inti twieġeb. Il-kanzunetta Breathless li Klaudja Faniello. Breathlessly, mela Klaudja, issa għandi 10 minuti tajjeb, ġifieri għandi 30. Fidejk, għandi 30 mistoqsija, tlaqna, għażil il-numru. Minn 1 sa 30. Tu. Il-numru 2, tiddeskrivi il-karriera tiegħek
big roller coaster. ħafna tluħu nżul, ħafna emozzjonijiet. Ħajti kollha hekk ta'. Min estrem għal ieħor, naħseb bħal ħajja ta' kulħadd wara kollox. Numru. Four. L-aħħar li ħadd semm tliet snin ilu. Ġejt għalija dil-mistoqsija. Kellek pure u mbagħad kellek kanzunetta oħra. When it's time. When it's time. Għaliex waqaft? Ħassejt li kelli bżonn nieħu break, naħseb jiena importanti għall-mużiċist li wara ċertu żmien jarġa' jagħmel homework miegħu innifsu, anke bħala stil, anke bħala dera, għax jaf teħel. Importanti li tikber, mhux teħel. Rrid nieħu l-karriera tiegħi anke bil-band x'imkien ieħor, allura kelli bżonn nieqaf mill-Malta Song. Kelli ħassejt li għandi bżonn immatura iżjed nikber naqroħra biex id-darba li jmiss li nieħu sehem fil-Malta Song. Inħossni li vera nkun kifet inħossni l-lum ċerta bil-diska tiegħi. Mhux ġast ħassem. U fiż-żarbun tiegħi eżatt, mhux ġast ħassem biex narġa' ngħid qiegħda fil-final. Ok, numru ieħor? Six. Numru sitta, l-aktar difett li għandek u jdejjaq lil ħadd ieħor. Naħtaf. Taħtaf id-diż? Ma min għandi l-konfidenza. Nifrustra ruħi naqra malajr. U jgħidu li għandi vizzju naħtaf. Minix imma persuna kif tgħid. Nifek saħat jgħidlek saħħaġa taħtfu mal-ewwel. Le, le, mhux mal-ewwel. Imma wieħed mid-difetti tiegħi. Ma min għandek il-konfidenza? Ma min għandi l-konfidenza. Li li ma ħadd fitxnix illum. Le, jekk ikolli burdata naqra, jekk li ma tantx ikollha, xi vera ma mbagħtix mill-burdati. L-ewwel ħaġa li nagħmel naħtaf. Numru ieħor. X'tagħmel? Kulħadd xi difett. Tieni numru. 2, 4, 6, 8. Ejt, d-dondok, komment pubbliku li kien weġġek u vera ħatta lik li għalulek? Naħseb, ma... Ekki, ġifri dal-komment, vera jina fjow kitbu xaħġa fuq Facebook, jow jina. Ara jina. Għalu xaħġa mux direttament li l-ek jemma jina f-smajta, per eżempju. Jina nħosni grata ħafna li fortunatament matul il-karriera tiegħi mhux li kelli ħafna minn dawn il-kummenti fis-sens dirett lili jew fuq Facebook, social media. Naħseb l-iktar ħaġa li ddejjaqni hija li peress li aħna persuni pubbliċi inti fil-każ tiegħek tifhimni wkoll jafu jieħdu impressjoni tagħna differenti minn dik li hija l-verità. Jaħsbuk mod ieħor meta fil-fatt. Eżatt, naħseb dik biss li ddejjaqni. Jina niprofa nkun onesta fil-karattru tiegħi. Jiġifieri xi ħadd tipenġik dak li m'intix. Eżatt. U jiena dejjem niprofa nkun onesta anki fl-intervisti tiegħi li nkun eżattament kif jiena quddiem wara l-kamera. Mhux jiġifieri li nkun l-istess quddiemha waraha. Allura tipo tweġġan il-fatt li persuna tista' taħseb mod ieħor fuqi. Alright, mela għaddew 4 minuti fadlilna 6 minuti tieni numru ieħor. Ten. Numru 10. Facebook. Fanatika għalih, ħela ta' ħin, bżonn jusal karriera, tagħtih importanza iva jew le xejn. Ħankun onesta miegħek nagħtih importanza primarjament ħabba l-karriera. Mhux minn dik it-tip li tella ħafna affarijiet personali jew. Le mhux as such, le mhux daqshekk. Fil-fatt jiena l-iktar li nieħu ħsiebi għall-page tiegħi bħala kantanta, ovvjament intella affarijiet li huma personali naf xi birthdays tal-familja jew illum tellajt li qiegħda hawn, imma bażikament iktar nużaha l-karriera tiegħi milli personali. Naħseb il-ħajja personali tiegħi m'għandix għal fejn tkun fuq Facebook il-ħin kollu. Inħobb inżomm il-privatezza tiegħi, naħseb li hija importanti għax illum il-ġurnata jaf ikun perikolus ukoll. Numru? 12. 12. Kif tirrilassa? Noqgħod id-dar bil-piġama. Għamilta jien dal-weekend. Kemm mal-ħiter bħali. Jew inkella mal-ħbib tiegħi intimi. Norganizzaw xi parties id-dar. Naħseb mhux għax kbir, imma peress il-ħajja hija daqshekk maġla l-ħin kollu. Nifhmek perfettament. Id-dar hija sabiħa. In-numru 14?
Għazillit, għazillit. Ibi, pa kompli. Mela, destinazzjoni li tixtieq liżżur jew vaganza li tixtieq tagħmel, għax hemm min jgħidlek nixtieq nagħmel dit tip ta' vaganza pereżempju. Jew destinazzjoni li tixtieq liżżur. Jiena nħobb inkun avventuruża. Inħobb noqgħod jiġifieri ġo hotel relaxed kollox miegħi, però nħobb immur fil-ġungli wkoll, kelli esperjenza s-sena l-oħra mort Thailand u Laos, u ma kienx daqshekk jiġifieri komda daqskemm forsi hawn holidays li jkunu, naħseb din is-sena nixtieq mur South America. Vera? Iva. Lej ġifieri naf Argentina. Nixtieq indur naqra l-emmulaw. Per eżempju, nixtieq immur naqra l-Machu Picchu. Mbagħad nixtieq immur il-Messiku noqgħod ġo resort fl-istess ħin. Jiġifieri nixtieq li jkolli naqra mit-tnejn. Nawgurawlek. Tkun holiday naqra twila mhix ħażin. Nawgurawlek. Numru. 16. Int fan tal-Eurovision jew le? Ħanejdu li hekk, jiena trabbejt fl-ambitu tal-Eurovision grazzi għal hija li x'dejjem kien hemm. Mużikalment dak li nisma' jiena fil-ħin liberu tiegħi huwa differenti mill-Eurovision. Però bħala kantanta nieħu pjaċiri nkun fuq dak il-palk għaliex l-ewwel nett ara kemm ili nieħu sehem sajl 11-il sena, apparti dawk it-tliet snin li waqqaft. Naħseb li hija platform sabiħa għal kantanti Maltin li tihom l-opportunità li jmorru barra minn xtutna. U li finalment irrappreżenta l-pajjiż hekk I mean iktar minn hekk. Numru. 16. 16 ittuli. Mela ta' wara u 18. Issa di naqra bajis inti, ġifri li minna naqra l-ħuk. Kantant jew kantanta, jew kella duo, jew band li rappreżentaw lil Malta li fl-opinjoni tiegħek verament kien jixrqilhom riżultat aħjar. Ġifri vera dispjaċik li klassifikaw fejn iklassifikaw. Neħħ il-Fabrizio. Hekk li meta rajt ir-riżultat tgħid il-laħwina pereżempju ma ddejniex jew il-laħwina kemm immaġinajt li ħammorru aħjar. Eħe, jiena m'inniex kont fuq programm ieħor kombinazzjoni u ntqajt ma' Olivia. Olivia Lewis. U kont ili ma nara ħafna u dak iż-żmien qed ngħidu 10 snin ilu. Kella Vertigo. Vera qed toġobni rikord. Anke jiena jiena kont qed nikkompeti dakinhar, imma meta saqsewni jkollok tivvota li minn tivvota l-Vertigo għax finalment tkun onesta miegħek innifsek jekk dik id-diska aħjar minn tiegħek. U Olivia Lewis ma kinitx għaddit. Ma kinitx għaddit. Eħe, u anke lil Gerald u l-Filip dejjem ngħidilhom tipo dik diska li vera kien jiddispjaċini li m'għaddiċ għall-finali, anke l-imiġġ kollu tagħha, il-pakkett li kellha warajha. Jifri xtaqta li kella rizultat aħjar. Iva, ħafna. Fadlina inqas minn żewġ minuti numru? 20. Tuża jew għandek Lucky Charm? Le. Ma temmix. Ma nemmix. Ma temmix bihom. Numru? 22. Nipprova niftakar il-table tattu, għall-ħares ma nafx dik. Mela, xi ħaġa li tixtieq tagħmel u sa issa għadek ma għamiltix? Ngħix barra. Vera? Iva. Nixtieq nesperjenza. Fejki, ku ta' zellit multi. Ma nafx, saċ post. Nistudja u koll dik hija xi ħaġa li nidħol università hija ħolma tiegħi u għedha fit-triq biex nagħmilha ġifieri, però primarjament il-ħolma. Tixtieq li tmur bar, tgħix bar. Iva, nixtieq li nesperjenza, naħseb tkabbrek bħala persuna dik. Mela, fadlilna inqas minn minuta 24. Alright. Xi ħaġa li jiddispjaċik li fit-tfulija jew fil-passat ma tajtix importanza. L-iskola naħseb. L-iskola. Mela. Għalhekk nixtieq ġesta nibda mill-bidu. 26. Iva. Ħan nibqgħu fuq l-iskola. Suġġett li ma tantx tibrilla fih. L-matematika. Vera. Is-sciences. Sej, bħal sciences anke jiena. Sej, fadlilna l-aħħar 30 sekonda. Numru. 28. Tip ta' nies. Vera. Tip ta' nies li dejquk u żgur ma tridhomx madwarek. Dawk in-nies li jagħmlu ħafna ġudizzji mingħajr ma jikkunsidraw x'hemm wara persuna. Hemm storja, kulħadd għandu storja. Li f'dawk ma jkunx tip taħbib tiegħek. Xej, please, le. Mela, fadlina aħħar 5 sekondi biex nilħaq insaqsi koħra. Klaudja, grazzi li kont magħna bħala konklużjoni. Bħala konklużjoni titkompli li di. Breathlessly I'll beholding you endlessly. Knowing that the storm is just about to die.
climbing over walls that always felt so high. Too high. Kompozitor u autur fakkarna? Mela Gerald James Borch, il-lirika u l-mużika ta' Philip Vella u Sean Vella. L-isem tal-kanzretta? Breathlessly. Grazzi Claudia Faniello Molta Eurovision Song Contest 2017, auguri minn qalbna. Sadan it-tant ħammorru għal ftit riklami jibqgħu magħna. Sicily, yours to discover at only 39 euro return, charges included. Glide over the seas, glide over the seas, glide over the seas with Virtu Ferries. Virtu Ferries, go for it. Aristokrat fi triq il-kbira San Giuseppe il-Hamrum, fejn jispeċjalizzaw fi ħwejġ tal-braċett subien u bniet. Group Sale. Issa l-waqt li tixtri l-portieri blinds sufani u amara fi sale tal-B4 Group il-fgura l-mosta. L-aħħar ċans. Iva, OSS qed jestendu l-offerti tagħhom sa l-aħħar ta' Jannar. Saqqu matrimonjali iktar lussus, aktar komdu, ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel. Mudell duo klima Oli 20 cm, latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali ta' 499 euro biss. Single motorized bed kompluta din id-darba b'saqqu mudell duo klima Oli 20 cm. Minn prezz ta' 750 euro, issa għal prezz fenomenali ta' 599 euro biss. Ċempel issa fuq 21-347-122 jew 3 għal Malta, 21-561-742 għal Għawdex. U tinsix, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonno Tommaso. Ooh, this is so much fun! Selen! OSS, Izzward Street, in Marsa. Kull nhar tas-sibt fi 6:20 ta' filgħaxija. Lura fil-programm Espresso miegħi Mark Morales. Good morning, Mark. Buongiorno. Kif aħna? Insellimlek. Mela, llum riċetta oħra li qed nixtieq ringrazzja lil Claudia Faniello mill-Malta Eurovision Song Contest. Ħbieb, grazzi tal-kummenti li qegħdin tgħaddulna anke fuq il-paġna ta' Facebook. Insellem lil dawk li qegħdin iseguna permezz qegħdin live fuq Facebook, insellmulkom ukoll. U ħallulna l-kummenti tagħkom. Tellajna ritratt, ma nafx jekk nistgħux naruh minn naħa ta' direzzjoni qabel nibda ma' Mark. Ma nistax, għax Peter qed jgħidli ma nistax. Peter, oqgħod kwidda lodu, eh? Mela miegħek. Tellajna ritratt hemm aħna rada lodu. Grazzi tal-kummenti li deħlin, minn hawn u ftit tal-ħin ieħor naqraw il-kummenti wkoll. Però ħanibdew fil-kċina, illum ser nagħmlu soppa tat-tadam u blatz. Blatz. U xejn. Tajjeb, nibdew. Ħelwa dik il-kelma tal-Malti, la, lats, lentils, lentils. Wow, ħafna tipi ta' lentils, aħna ħanużaw dan it-tip illum li huma żgħar ħafna u kannella sewwa tistgħu tużaw li ma qatt stridu hemm qatt li jkunu naqra ikbar u iktar ħodor hemm qatt li huma oranġo dawk idumu inqas biex isiru.
U qabel ma nibda r-riċetta, nixtieq nurikom jiena kif nibda l-ġurnata tiegħi sewwa dan huwa smoothie bil-banana, rice milk, naqra żgħir oats u mbagħad xi ħaġa jgħidula spirulina li tagħmlu aħdar li fiha ħafna vitamini u tfajtu naqra spinaċi wkoll. Jiena l-ġurnata tiegħi kważi kuljum nibdija hekk u nħeġġet lil kulħadd li daw l-affarijiet titfawhom naqa ġo blender, 5 minuti tiblendja u tibda l-ġurnata hekk. Tajjeb. Jekk naqbżu l-ħames mit like illum fuq ir-ritratt tagħi gnisti sorbu dan. Fejni Agnes? Jekk naqbela, idħlu fuq Facebook, fejni? Nistgħu nġibu naqra għandna għall-oħra u niftħu la naqra l-mikrofonu. Isbadi, qed taraħ dan li jagħmel Mark. Jekk naqbżu, sibu naqra ritratt li għandna ma' Klawdja u ma' Agnes fuq Facebook. Jekk sal 11 neqsin kwart. Tajjeb, ġifiri inqas minn siegħa, naqbżu l-ħames mit like. Tixorbu dan. Mhux affarijiet tajba fihim ma qal dak. Mela. Affarijiet healthy fih. Alright imma lik. Ma nżidulu xejn, kif inhu? U jekk ma naqbżuhomx tixorbu wien. Le! Mela għandi żgħar, mela 300 like. L-ewwel kelma tot, hej! All right. Tajba. Daħlit li tajba, Mela, ibda, għadaraw. Qablu li l-likes, qablu li pjaċir, għadaraw l-lek nisti xorbu. Dar boħra ma namlu xaħdar, dar boħra namlu viola. Għalli dar zbaħu, xaxil ħdura jisa xikultant. Imma taċru għobbu l-spinaċi, jgħidin. Imma l-banan, u tfajtlu naqra għasel u koll. Jatti. Insomma, laqna. Nibda, ħabib tijaj. Bazzikament, li ħan għamel. Ġejja tijaj illu. Li ħan għamel, għandi ħames tadamit. Sewa, għamlu ħan għidlek naqra l-ek xandi għaw. Għandi ħames tadamit li ħan itfaxħom fil-hand blender illu. Naqra il-ma maħħom, niblendjom, għan itfaxħom fuq il-nar. Sewa, biex it-tadam jibda jżir. Sewa. U għandi żewġ karotti, għandi ċejdu la bil-Malti di. Karfusa. Il-karfusa, sewa. U nħalli naqra t-tadam u l-karotti jgħalu weħedhom. Għandi naqra tewma friska pal-ġimgħa l-oħra li nħobb nuża t-tewm friski jiena. U wara ftit titfalazz isir ġol ilma bit-tadam. Sewa. Tom l-ingredjenti bħala grafika, nitlob naqra d-direzzjoni. Mela aħna ħan nagħmlu soppa tat-tadam. Blatz, tajba xie s-sassarjajna, ma kienx smuti li jatli għamil dal-ħodu, għax tiġa qabdit nir-roda. Għanna bżon kikrats, kif s-segħajt inna. Tajjeb, l-erba ta' damit friski, jo ħamsa, marfa tewm frisk u l-basal. Sewa. Tajjeb, issa żewġ karotti, kif s-segħajt inna. Aħna nizzinja, araba. Eżatt, issa minn flok ġibt il-araba li ġibt biċċa karfusa. Mela, dik nirranġaw naqrista, ta' mela, mek karfusa. Importanti li di soppa, ġifiri tistaw anke zidu xie affarijiet intom, sewa, għalhekk jiena qatt ma niffollow ja riċetta. Jekk tiżid naqra kabboċċa, tiżid naqra kabboċċa. Mela, minn flok l-arabalija nagħmlu karfusa. Marfa kbira l- Il-butir? Il-butir, tajjeb. Li dik ħanitfgħu fl-aħħar. U l-kuċċarina kari. Kari, sewa. Mela minn flok l-arabalija ħan għamlu karfusa, tajjeb. Issa jirranġaħ kienna ġalluka wkoll. Tajjeb. Alright, mela bażikament vera easy li rridu nagħmlu naqtgħu t-tadam u rridu nitfaħ naqra ġobborma jew ġobawl l-iktar faċli di li jkollkom dak il-blender li ngħidulu jiena jkun lest biex taqbad u titfa' kollox. Ġol blender u tista tiblendja kollox vera faċli. Il-hand blender huwa faċli wkoll. U taqdi tagħmel il-ġob ukoll. Illum għandi t-tifla tiegħi qed tarani naħseb l-ewwel darba fuq it-television u nixtieq ngħidilha hello. Gita,
Xi sima? Gita. Gita. Flati għaj. Kemm għandha żmien, Mark? Five. U mela tifhimna tissegwina, alright, stajja. Nipprova nagħlimha iktar Malti. Għax miskina għandar mami tagħha ma titkellimx Malti. U dejjem nipprova. Gita, merħba. Tajjeb biżok kellhom. Mela. Mela. Dal-waqt naqraw il-kummenti tagħkom it-telespettaturi tagħna. Għanna 136 likes issa, eh? Rridu naqbżu l-500. Please, idħlu fuq Facebook, ġallu, korrijom naqra ritratt li rridu jagħmlu like. Idħlu fuq Facebook, hemm ritratt tiegħi ma' Agnes u llum ma' Claudia Faniello li kienet magħna ftit tal-ħin ilu. Għamlu like, please. Mela, din hija riċetta wkoll għal dawk kollha li jħobbu jiklu vegetarjan nistgħu ngħidulhom mhux hekk. Mhux hekk imma soppa mhux kulħadd jikolha. Eżatt, eżatt, eżatt. U xi ħaġa tajba wkoll għax-xitwa bħalissa u kesħa. Kemm neqirdu l-Maltin bil-kesħa. Mela, ħa nikkonkludu hawnhekk għalissa x'għaddilna l-ħin. Tajjeb, sa dan it-tant hemm inti qed bil-blender qed tagħmel it-tadam. Fidejk. Jiena ħa naqra xi kummenti li deħlin fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Please, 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 qed jibgħatulna ħafna messaġġi, qed jgħidu li ġejja tiegħek wejn. Imma ħa naqra xi kummenti li deħlin fuq il-paġna ta' Facebook u mbagħad ser nieħdu telefonata Agnes issa tiġi miegħi ta' fil-każ minn fuq ma tagħmel xejn bħal dejjem. Ejja miegħi Agnes. Paolo Bunga li sqalilna bonġu għal kulħadd tul ġurnata tajba. Claudia Faniello xi ħloq għaltilna grazzi tal-istedina. Ċilja Xwire, bonġu l-kulħadd, Marisa Juice, bonġu wejn kemm intom ħelwin. Sa dan it-tant ħa niftħu l-linji tagħna fuq 212-7915 jew anke la 212-7916. Rita Duka għaltina bonġu l-kulħadd programm interessanti kipitaw speċjalment Agnes. Lucy Kamilena għaltina bonġu l-kulħadd speċjalment lil Agnes kemm ħelwa kif u taf kemm jidbuh differenti Agnes. Mhux xorta jiftiem. Lorin Gerada, bonġu lilkom lil Claudia Faniello, l-ġurnata tajba, Twani Anna, bonġu program tal-ġen, Flair Jane De Bono, bonġu Agnes u Wayne, lil Claudia u lil Kru kollu, Marian Gallia, bonġu Wayne u lil Kru kollu, program interessanti, keep it up, specialment lil Agnes. Lucien Silvio, bonġu għalikom u kemmet nuħu pjaċir nara lil Claudia Faniello fil-program kemm toġobni tkantan selli għalikom u proset. Silvana Buġeja, bonġu Diamonds għaltinna. Agnes kemm għandek libsa sabiħa my taste. Ħanini. Għaltek kemm għandek libsa sabiħa. God bless you all. Mary Mitzi għaltinna għamletinna dak il-pupu. Silvana Buġeja, wow, wow, what a song, well done, Claudia. Grace Borge Bonello, proset Claudia vera sabiħa. Rita Kakija Belli, bonġu ħi, ejja, xet nistennewkom. Mills Piteri, good morning for everyone, very interesting. Interested program, Chantel Tonna, bonġu guys, Doris Vassallo, enjoy, very nice program, il-laħwa kemm hawn kummenti, issa nkomplu naqra u minnha nuftit tal-ħin ieħor. Illum, please, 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 iktar milli kummenti, għandna bżonn il-likes. Jiena ngħidilkom, please, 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 tagħmlu x-likes għallum biss. Please, please, please. Kummenti biss. Għallu likes. Kummenti biss għallum, please. Għandna 172 like. Taf kemm tidherek raħ titlob il-likes, inti n-nies jagħmlu lek like hekk iridu. Għamlulna l-likes, għamlulna l-lup, għamlulna kollox, basta naqbżu 300 u ġvera ħi. 500! 300! 500 għandi kollha xhieda il-dawa. Mela, ma mi ħan itkellmu. Grace għandi kunu. Hello Grace! Hello! Bonġu! Bonġu, prosetta! Kif inti? Ruħu pjaċir narako. Kemme ħelwa! Kif inti, Grace? Tajba, grazzi. U minn fejn inti? Minn Birkirkara. Mela! Birkirkara, nħobba Birkirkara jien. Bħalissa din live fuq Facebook ukoll. Dawk li għedin jarawna live fuq Facebook, ent minn ta' xil-persuna żgur jarawna, x'qed jimmarkani. Ara, ara t-teknoloġija llum, eh? Qed jimmarkanna, pereżempju Lucien Silvio għaltinna proset, Jessica Nkorvaj għaltinna proset. Ma semmihomx ma jmurx qegħdin ix-xogħol. Mhux xorta, jagħmlulna le. Please morru sibu ritratt dawk li qed jarawna fuq Facebook. Mela Grace! Skont xi nu x-xogħol. Ħa norik nara dan ir-ritratt malajr. Ħa norok dan ir-ritratt. Fejn taħseb li hu Grace? Mhux Malta. Ara Marisa Piskopo għalti sorry wejn ma mhux se nagħmel like. Santa. Fejn? Santa Lucia hemm. Fejn? Spanja. Spanja, Andalusija. Eh.
Spanja, Andalusija, Peter. Peter, għajdinna r-result, hej. Fej marda? Għaxa għasqalu, Natali, inna Grace. Bix mantukom xajnuna? Andalusija? Le. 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 Grazzi, Grace. Ok, hej. Grazzi. Thank you, good day. Tantiħor. Mela, għabli morru għal-messaċ promozjonali ta' Carmen u Model Elegance. Marisa, pesko paqalti, sorry, wejn. Imma mux serna mel-like killum. Nishtiqna ralilek tisorbu. Thank you. Thank you, Maria. Carmen Spiteri fuq il-Facebook għatlek bonġu xie xieħ l-għu għal-egnis kollox jaddi l-għu għal-tiftijem, proset ħafna. Mux vera nti toqot t-korreġi għan kanni, si t-korreġi għax daqqa jgbu għabli, u daqqa jgbu għabli jgnis, mux xorta! Inselmu l-dawk li għadini seguna fuq Facebook, għara fejġibtek jgnis, eh? Fejxilbuk. Anka fuq Fejxilbuk jgħat jarawna live bħalissa, eh? Marisa, sajt għalt li rranġatek jgnis dal-għodu għajn. U vera, please, għamlu l-like. Li dajja tijak kienet l-ewel. Please, għamlu l-likes. Imma inti dak ħajju għalih ta' Mark. Għottajt, għaplix, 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 Għanzi, mira mel-like, jitħollu jamela n-like! Unit laqlem! Imma titlop il-like, staf kemmi pasta zata. Mura r-reklami. Pasta zata titlop il-like, għajdullu, jikdbulu komment, għajdullu pasta. Mura r-reklami. Carmenu? Carmenu. Carmenu! Tlaqda! Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali flimkien ma' Carmenu Model Elegance u nħeġġiġkom biex issegwu dan il-messaġġ promozzjonali għaliex ikompli s-sejl għand Carmenu. Ġvera, nsellimlek l-għonni Carmenu, grazzi li tinsab magħna. Tiex nibdew naqra mill-handbags. Għaliex tajb li ngħidu illi għand Carmenu u Model Elegance tistgħu ssibu minn kollox. Hawnhekk meta ngħid minn kollox jiġifieri aċċessorji, żraben, costume jewelry, ġifieri tistgħu toħorġu b'tibdila kompluta. U nixtieq nirringrazzja lil ħafna illi jażlu Model Elegance għal dik l-okkażjoni li jkollhom. Hawnhekk qegħdin naraw dan il-handbag pereżempju. Daw qegħdin bin-nofs prezz żgħar hekk kien 27 euro wejn, jiġi bin-nofs żgħar. Il-handbags bħalissa qegħdin bin-nofs prezz ukoll. Il-handbags ukoll. Il-handbags u żraben qegħdin ukoll bin-nofs prezz. Għażar. Ħanuru ieħor. Anke dak għal 27 euro wejn sabi wkoll. Daqsxejn kannella differenza hekk. U l-istess għal 27 euro. Jiġi bin-nofs prezz ukoll. Tajjeb. Mela, issa ħanibdew nuru aktar items illi għandna tinsewx illi għaddej is-sejl għand Model Elegance għandkom ukoll il-kpieper u x'vera. U anke evenings għax issa bdew jistaqsu għall-evenings ukoll. Wejn. Mela, dawn items. Dawn qegħdin bħala ġaketta Chanel style hekk, anke jkollhom dik ix-chef dress plain hekk navy blue jew kannella bħalma orejna l-oħra. Edin Halloween, daw għal 10 euro biss, wej. 10 euro, għandna navy blue u għandna ukoll il-kannella edha hawnhekk. Prezzijiet tajbin kif dejjem qegħdin ngħidu waqt dan il-messaġġ promozzjonali. Kienu 21 euro daw. Dan ukoll kien għal 21 euro hemm ukoll fuq il-Greece ukoll. Għal 10 euro biss, wej. Nixtieq insellem il-ħafna anzjan li jkun qed insegwu dan il-programm jgħidu li jkun qed nistenna l-Carmenu għallem il-kumdita tad-dar nara x'għandu. U mbagħad immur għand Carmenu nażel bil-kumdita kollha. Ta' Buġibba hemm din home ta' l-anzjani. Jixu ngħidilhom grazzi minnha. Mela, dawn il-ġgiget, kan? Dawn il-ġgiget edin għal 29 euro bis, anka hemm xi 4x minnhom dawn nara, wejn? Ġifieri jibqgħu t-line. Sizes kbar ħafna dawn nara. U hemm is-sewda u hemm sa kulur il-jeans gu, lu kannella skura. Okej, aktar? Xi ġgiget oħrajn? Kbar ukoll anke sa 24 dawn nara. Wejn, hemm il-verdi man, hemm il-bexx ukoll inkluża fil-kulur. Għall-istess għal 29 euro wkoll. Mela, aktar ġgiget, żmienhom bħalissa karm daw ġvera. Naħsbulu l-aħwa, naħsbulu u dejjem għażlu Model Elegance. Nixtieq ngħidilhom daħlu ħafna diversi ta' scarfs minn daw bħalissa imħabba l-bart huma utli. Ekku wkoll. U hemm it-top sector tinnex ukoll għal 10 euro wkoll. Prezzijiet tajbin ħafna.
dan is-sejl li għandhom model elegance sejl genuine minn 30-50%. Meta ngħid sejl genuine, għaliex kif jgħidlek Armenu, jiena jgħidli wejn, jiena l-lavolja bis-sejl, l-istok għadu jiġi kull ġimgħa, mhux vera. Veru, veru. Infatti qegħdin niftħu xogħol illum arġajna affarijiet tal-ġgigat u scarfs u affarijiet tal-bart. Hemm xi tops oħrajn hekk għandhom il-buttuni wara daw nara wejn. Għala xar euro wkoll daw. Bil-buttuni wara. Kif qed intaraw? Kuluri differenti. Tajjeb, xi diversi ta' panċows hekk ara wejn. Il-panċows. Kemm niltaqa' ma' nies jgħiduli il-panċows ta' Carmenu. Vera? Raġgħu daħlu wkoll issa daqsxejn. Għax għandek stili differenti, għandek daqsijiet differenti. Dak ma' ġisi moru utli, daw għal xar euro biss wejn. 10 euros biss. Iva. 10 euros biss. Ħanuru nkom ħalli daw kollha li jsaqsuna l-panċows tkun tistgħu tarawhom bil-kwit. Tajjeb. Xi cardigans hekk għandna xi l-euro biss daw nara wejn. Sajzi sanka jilibsu 20 u 18 daw. Hemm fuq żewġ kuluri daw, hemm il-marun u hemm l-iswed. Xi diversità tops oħrajn għal 10 euro wkoll daw wejn. Hemm fuq dal-mustard u hemm fuq l-owdrows ukoll ħelwin. Mela fadlilna l-aħħar minuta tgħiduli, allura ħankomplu nurukom aktar items li tistgħu takkwistaw intom waqt dan is-sejl ta' Model Elegance. Xi waistcoatek fuq is-suf kollha mtaqba vera ħelwa wejn. Li jista' jkun hemm is-sewda wkoll għal 10 euro wkoll dawn wejn. Kif ngħidu dejjem hawnhekk ma nkunux nistgħu nġibu kollox ħbieb aħna ta'. Jiġifieri jekk qed toġobkom xi ħaġa, nissuġġerilkom tmorru malajr u di bis-serjetà malajr. Għax qabli taraw xi ħaġa llum hawnhekk tajjeb u 53 tinxtara minnat Carmenu. Ġifieri morru mal-ewwel għand Model Elegance li nsabu triq San Bastian ħal qormi kif ukoll Boġibba. Xi diversità blazers hekk wejn ara. Dan hemm anke iswed inkluż ukoll u minn 12 sa 20 u għal 10 euro wkoll dawn. Ok. U nerġgħu nurhom dawn il-comfort trouser għax kien hemm xi nies jridu jarawhom dawn biex ngħidilhom li bil-lastiku hija polit moħbi hawnhekk. Alright. Jiena nixtieq nirringrazzjak Carmenu li kont magħna llum waqt dan il-messaġġ promozzjonali. Grazzi ħafna illi dejjem tagħżel espresso telespettaturi tagħna napprezza illi dejjem jagħmlu użu mingħand l-sponsors illi jirreklamaw magħna. Grazzi Carmenu, grazzi ħafna lilek u l-istaff ta' Model Elegance. Grazzi Carmenu, grazzi Model Elegance, ħabib tiegħi ma kienx smut li għandi għaw nistonġibuh, ħaġet najdlek. Isma, ħareċ xaħat, Agnes, jek nistaw ninkwadru għana għara l-Agnes, ħanġenninom id-direzzjoni l-lum. Xaħat ħareċ bil-proposta. Mela jina podġejt fuq Facebook, tinsawx li għedin Facebook live aħna. Tajem, xaħat ħareċ bil-proposta, mal. Għaxina tjek nilħu l-500 like fuq il-trat tixorbu Agnes. Issa Agnes qalt li jekk ma nilħqhomx, tixorbu int. Xi ħadd ħareġ bil-proposta fuq Facebook li qal li jekk tilħqu eżempju 300. Sewa. Tajjeb, taqsmuh. Jien naħseb importanti li tipprova jitnej. Inti speċjalment ma tħobbx spinaċi, forsi tibda tieħu naqa' spinaċi fid-dieta tiegħek. Aha, sħabib tiegħi. U Agnes, forsi tibda ssirna iktar healthy u kulħadd jiena nisper li kulħadd jibda jixrob l-smoothies kuljum. Se nagħmlu Agnes imma. X'taħseb Agnes? Jiena jekk jgħidli li minix xelt inta maħħul. Għax jiena ħelti xorta, mhux billi ma nieħux l-spinaċi. Mill spiteri fuq Facebook qed in live qalt inna proset wejn I wish to see Agnes drinking that. Ha ha ha. Imma skont wej, l-ewwel kelma ta' wej kienet, hekk naqbżu l 500 like. Ara, Marika xi kluna kienet, qaltina jekk inqabżu 300, idduqu biss Agnes ħalli ma tiġġieldux. Imma jekk fil-każ nagħmlu kikra minn daw tat-toys tal-Espresso, nieħdu naqra jienu naqrint. Uħitnej, unnaħtu naqqa l-kru u koll. Ħabiba tijaj, ħanġu għas-serjeta. Serjeta għadnejd l-akin. Għed tismani ħabiba tijaj. Eħe. Ibda prepara ġol waqt ġeja l-opinjonista. Ejwa, l-esta jien. Għarri, proset, sada jittant. Għamna kedin namlu soppa ta' tadam blat. Sewa. Fajna naqra zejt aħna u tfajna il- Naqra l-basal u t-tewm friska u ġew u għed nibda naqta il-karotti. Issa jiena ma' soppa inħob li naqta l-karotti u anke għanna il-karfuza inħob naqtaħħom żgħar, biċċiet żgħar biex ma jkollokx ħafna biċċiet kbar mal-marfa kif qed ittella. Jiġifieri naqta il-karotti biċċiet żgħar. Sewwa, ħanitfaħħhom hawnhekk.
ħanaqta l-oħra malajn. U kulħadd jibda jqgħod jgħid l-isra kif taqta daqshekk malajn. Kapaċità dik ngħid lejn. U toqgħod tipprattika d-dar, dinħobb inżomm il-ponta tas-sikkina mal-bord sewwa u tagħmel dan il-movement u dejjem tista' tibdaħ bil-mod. Sakemm imbagħad tidra u tibda taqta malajr ħafna u attent subajkom jekk joġobkom. U mal-karotti ħanitfa il-marfa kari sewwa. Li nħobb nitfala naqra chili speċjalment fix-xitwa ħalli nisħnu. Jien ħabib tiegħi sakemm qed titkellem u tispjega qed nara anke aktar kummenti li deħlin. Iwa sa jdinna għax tajba di. Xi ħadd għandna ġest l-akbat li għatilna wejn tistgħu forsi taqsmuh bejn kulħadd hux. Mhux hekk? Mhux hekk? Din hija xi ħaġa li jiena dejjem insib fil-dika tiegħi sewwa li n-nies affarijiet solids, affarijiet ħodor biex nibdew nbidlu d-dieta tagħna biex inkunu healthy, forsi jekk biex tkunu healthy daqsi għandkom qed niċċajta. Imma dawn l-affarijiet ikunu affarijiet ġodda sewwa u biex nibda inġib in-nies biex jippruvawhom. Xi kultant iddum naqra sakemm in-nies jippruvaw mill-għallu kemm hu tajjeb dan. U mbagħad tkun ħafna iktar faċli biex tgħixxu. Mela, għandna dalwaqt naqraw il-kumment li deħlin, sibu r-ritratt issa ħanu nagħmel ċajt. Mela titfal karju xejn. Qed nitfal. Mela, sur direttur, sibilna ritratt fejn hemm Wayne, Agnes u Claudia Faniello. Hemmhekk deħlin diversi kummenti, issa ħanu nagħmel ċajt kollu aħna ċajta noħduha u tajjeb li niċċajtaw. Fil-fatt mill-Vim Patch fuq Facebook għalinna proset ħi kif tifqgħu kull maw fil-ħodu. Tajjeb. Ekkitbinna. Għandna ħafna u ħafna kummenti ser inkompli naqra l-kummenti minn hawn u ftit tal-ħin ieħor, mela spjegana l-aħħar ftit qabel immur il-kummenti. Mela il-karotti hawnhekk għandna t-tadam li blendjajna. Nistgħu naraw il-konsistenza tiegħu, ħallilna naqra hemmhekk. Sewwa. Jekk ukoll tridu żżidulu naqra polpa ta' tadam tistgħu wkoll sewwa. Il-karotti nħobb naqlihom ħarira biex joħorġu il-flavors tal-kari li wkoll li tfajna miegħu sewwa ħarira u mbagħad ħa nżid il-karfus u mbagħad bil-mod ħa nibda nżid it-tadam u nitfalazz u nagħlaq u nħallih isir. Sewwa. U minn hemmhekk mbagħad narah fl-aħħar untu. Is-soppa tal-tadam blatz. Daħal mana Paolo, Paolo, tħobbat soppa ta' tadam blatz illum għandna. Eh? Indoq u ilek ukoll. Mela, ħa nara xi kummenti deħlin fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, sissa għandna qisu 210 likes jekk qed nara tajjeb tilajn. Għandna bżonn ħafna iktar likes dal-ħodu. Importanti ħafna illi itħallulna l-kummenti tagħkom, mhux il-kummenti, il-likes tagħkom, eh? Mela, ħana għaf jkonna wasanna fil-kommenti. Nikita Kalleja, xieħat minnkom jxorbu jkollu dak l-ismuti proset tal-program insell għannanna nena minn hawn. Sandra Bela, bonġu li kulħadġi, Klinda Bono, bonġu people, diska vera sabiħa li toġbok ma l-ewwel darba tismagħha proset Claudia, good luck. Norma Gabarretta, għaltinna bonġu, bonġu Wayne Wegnis, Mary Rose Victoria Juice, it looks healthy, come on, drink it. Natasha Neil Karwana, bonġu proset ħafna bqgħu sejrinek u ma ninsewx il-ġurnata Katania, Natasha u Benny minn ħall-qormi, alright, kienu ġew magħna. Nagħmlu oħra ta' meta dan. Marika Kolina, bonġu l-kattu ngħid lil Claudia kemm għandha diska sabiħa. Therese Muscat, bonġu min ħaj xorbu naħseb wejn. Alison Healy, wejn dak l-ismuti healthy ħafna jmisskom tieħdu nofs tazza kull wieħed. Jien nieħdu u nżidlu għasel organic ginger turmeric frisk. Yes, it is. Spirulina kulur fija biss ta' jekk titfa' nofs kuċċarina wkoll jiġi aħdar tippanikjax proset lil kulħadd. Rostanti proset Claudia ixorbu Agnes dak ħeltu jkollok saħħa tajba. Nicole Xikluna, bonġu lil kulħadd. Valerio Episcopo, bonġu proset bħal dejjem Wayne u Agnes u l-crew u Claudia Nawgralek għall-Eurovision tfajla li ħafna. Antoinette Brinkat, bonġu l-crew kollu proset keep it up, Ramona Farrugia very nice, Samuel Farrugia għalna hello, Rita Desira għaltinna hello Agnes kemm għatlu tajjeb li fil-kas jixorbu Wayne, brava ħafna, ekk għandu jkun l-sfida, irrid ikun kapaċi li jixorbu wkoll. Imma dak fih il-ħadid għalhekk aħdar u naħseb li bil-banana tagħmel tuma tajba. Aħna jien dejjem l-ħajta l-isfida, Peter tiftakar meta pereżempju Paula. Blight il-cake.
darba kont bdajt il-kejk jiena, on air. Ekku ħaddet pjaċir ta'. Imma insomma. Inselmu lil dawk li qed inisegwuna permezz ta' Facebook. Hemm qed jikbulna ħafna nies minn barra wkoll, ġifieri grazzi lil dawk li qegħdin isegwuna. Pereżempju Carmen Ton qed issegwuna fuq Facebook għaltinna great team, my nephew is sick today. She is only 5 years and he is only 5 years and he's enjoying Mark cooking. He told me, look how healthy he is cooking. Ħanini, get well soon, sabi. Ekku, grazzi lil dawk li qed isegwuna live fuq Facebook. Mela, se namlu Agnes Pandolfino. Mela, għax bl-internet ta' taf kemm qed insib kummedji jien u ċoċati. Ma kien hemm raġel. Kif tista' nisli lhem moħħok Peter? Oh, fħin. Lejja titħarġ. All right, sorry, għax niġi distracted jiena. Skema hawn nies, nisma' it-telespaċċaturi ma jkunux jafu kemm hawn moviment. Ejja, mela, se nagħmlu llum. Insomma, kien hemm raġel l-Amerika. U weħel mhux multa, kellu konta taxxa. Ta' xi 3,000 euron ta' jiġifieri. 3,000? Euron. Eh. U taf x'għamel da? Mela tlet karretti. Karretti hawn minn dawn tal-bennejja. Melihom bil-fidda. Fidda. Fidda. Flows, coins. U ma reħallas bihom. Eh. Titnur jilek? Eh. Tellawili naqra. Tiġi preparat, tara naqra l-aħħar aħbarijiet u hekk. Mela, rajtu. Alla sit-taxxa b'ħames karretti bimlin. Ħamsa, xin qed lek tlieta. Eh. Ħamsa mel karretti. Eh. U kellu ma 300,000 coins ta'. 300,000 coins. Coins. Eh, mhux hekk jiġu? 3,000 euron. Mela kellhom xi jagħmlu ħanejdu. Ożgo, mistaġbin għandukom kellhom joqogħdu over fit-time biex lestewhom. Over time. U iwa, insomma, imma għamlu ġifieri mhux ċajta ta' xi seba' sigħat jgħoddu, ta'. Xi seba' sigħat jgħoddu. Issa jiena biex nagħti l-fehma tiegħi u xorta jkun ħallas l-ammont of vote, mhux hekk jiena jekk per każu lilek għandi intik 10 euron. U flok intik karta intik kemm jiġu 50 coin hawn tal-50 cent. 20 coin tal-50 cent għax fil-mazz fil-mathematics ma tantx intajba. Insomma, jekk inti jomlok kollha żgħar, xorta nkun ħallastek mhux vera wej. Vera, ġifieri l-ammont do vote xorta ħallsu, però ma kontx inkun jien il-kaxxiera dikinhar. Hemmhekk. Oh, kont ngħidlu bend over over. Għax rajt flott machine. Taf x'kont nagħmel bil-coins wej. Tinsiex li qegħdin live fuq televiżjoni, fuq l-internet, fuq il-Facebook qegħdin live, Agnes. Sorry, għandek raġun. Għax niġi carried away, għax inħoss għal dak li jkun jiena. Imma please. Oqgħod attenta. Alright. Promise, issa noqgħod attenta. Aw, darba d-dandi għamel waħda simili ta'. Id-dandi r-raġel. Eh, konna ġifieri l-Australja. Ħadu n-nażbal fil-kont għaw ta' dawlu l-ilma. Eh, jieħdu żbal jien. Mela hi. Informajnihom għal darba tnejn, tlieta, erba, ħamsa. U ma rranġawx l-iżbal. U qabżitlu d-dandi hi. Qabad il-snowy u boomerang. Għaw, boomerang. Stenna, naqra, stenna. Snowy minnu? Il-kokodril, il-pet. U boomerang? Da, għaw, għandi ġol basket, ha. Ma tafx no ċas, boomerang, ha, da. Minn daw li twadbu jarġaj ġelura. Ok. Minn daw. Boomerang. Insomma, xorta. Dara kil-Peter ħanar jesis lura. Le, garraħ li lek, ingarraħ li lek, ruħe qalbi. Insomma, uħi tela. Snow il-pet, ġifieri. Me, il-kokodril. Sibtek ħatejdli sipudil jien. Le, snow semmejnih konna. Vera jisraqlu ismu. U. Iwa ħafna. U mar għalihom ħita, għallhom isma' ma jistax ikun insomma u ma nafx għamel għax jien ma morx miegħu sewwa ma kontx hemm, imma mistax bin jiġifieri x'panik qala hemmhekk. Id-dandi. Id-dandi. U fl-axħar insomma ftehmu fuq l-ammont li mhux kellu jħallas. Eħe, għax huma bdew jitolbuna ħafna u ma konniex klejna daqshekk, insomma u sabaħu dalha. Insomma, to cut long story short,
kien ġiddar, id-dandi, skużi għal-ġuħwitċek, għabad żewġ garbage bags minn dawk is-suwed tar-rabix. U melihom kollha bil-karti tal-1 dollar. U mare ħallas bihom. 2000 tal-1 dollar. Biex jtihom kedda, u tawna daqsda kedet, ma tawm kedda l-ura, mhux xorta ħallasom. Eħ, xa s-ibtaka tajd li xaġa kontra d-dandi? La. Għax dak jamel daw tal-kukku drilli u għarra kif iġib nid-dandi jena, eħ. Għamillom vindication u kien ħakku. Fl-opinjoni tijaj, justified. Isma, uġob li l-basket. Ejja, jasra għandi krokodajl, flip-flop, gangaru, platypus. Ġili, bo, platypus xinu? Dal-annimal gustu, se, kara. Sabiħ. Dili mor fil-kangaru inti jow? Mela. Skam ġili morna fil-bux, xaħna wek, mela, hej. Inti u d-dandi jow? Mela. Tajjeb, isma. Tiċ naraw fiex wasanna fil-likes. Tħan naqra, naqra. Ċekja. Ċekja na naqra, ħabib tijaj, Peter. Tħan naqra, naqra fiex wasanna fil-likes dal-ħodu. Tal-paġna tagħna ta' Facebook nixtieq insellem għal darba oħra lil dawk illi qegħdin iseguna permezz tal-Facebook. Hawnhekk qed tara ħa, id-direttur mal-ewwel sabinna. Meta jiena kont blajt il-cake. Honey, Et-tara, ġifiri jiena. Taf li qed inħossa lik imma. Neħħi minn hemm, sur direttur, ejja naqra law, ejja fl-istudio, ejja fl-istudio. Qed inħossa lik, jiena. Jiena sfida dejjem noħodha. Mela, għandna naqra ta' target ta' 300. Le. Jiena l-isfida milta fuq 500 like. Issa mbagħad wasalna 50 li sa 300. Ma minn ftehmt jien metlek xogħol. Xi hawn inti kulħadd hawnhekk 500 isorbu int. Inqas minn 500 isorbu jiena, mbagħad għamilna ftehim li jekk inġibu iktar minn 300, eżempju 350, ħan isorbuh it-tnejn. Ħan nieħduh fil-kikra. Eżatt, mhux hekk ftehna. Issa kun mara. Ma nafx jien eżatt xi ftehna. U s'issa wasalna 249 likes. U x'ħenu? L-10 u nofs 6 minuti. Sur direttur, tista' terġa' tgħinna naqra ritratt tal-Facebook? 249 din. Jiġifieri jekk inġibu eżempju kemm din? 262. Jiġifieri jekk inġibu eżempju 320. Nofs jiena u nofs inti. U jekk 300 le għax ma nkunux. 301 jiena u inti. Ojej wassa nara. 500 inti, 501 inti. Imma mhux sewwa ta', għax aħna ftehmna. Mhux ftehmna, inti vvintajta. Qed li naqbżu 500, nixorbu jien u jien kont mara. U għedlek orrajt. Ija, mbagħad tista' imma mbagħad inti mbagħad jien għedlek hekk ma naqbżuhomx. Tixorbu int. Issa minn di ta' 300. Jiena għax jiena sport. Induqu! Induqu! Imma inti coward! Mela! Jekk sal-ħda qara, fadlinna 13 minutes. Ħamorru għar-riklami. Ħamorru għar-riklami. U mbagħad nidħlu ma' Paolo. Tajjeb. Wara Paolo, jekk ikonna 301, nisorbu it-tnejn. Jekk ikonna 3. Check in. Jiena, induqu biex inkun sport, inkun plamej. Ta' bilili. Għallini, wej, trit, mon. Għax int. Razzess xieħ ġibt diġit. Jiena ndu u inti xrob il-komplament. U sorry ta' hekk tidni nixrob minnu u ħelti u mhux ħelti. Ħallejtu hekk quddiemek u tobżoq ġo fih u titħaddet mal-Marko. Mhux vera. Ħabor wa r-riklami għax dok bil-ħin. Tajjeb, u mbagħad niltaqgħu ma' Paolo sek Peter. U mbagħad tiġi l-isfida. Tlaqna.
On Sunday, the 5th of February, the Malta Philharmonic Orchestra will be joined by internationally renowned conductor Jean-Marc Buffon and by highly acclaimed Russian pianist Pavel Kolesnikov at the MCC. This performance will feature two masterpieces of Russian classical music, Tchaikovsky's First Piano Concerto and Shostakovich's Fifth Symphony. Book your tickets now from mcc.com.mt. TCTC Talim l-Esperti, korsi tal-ICDL, ICDL Advanced, Computerized Accounts u korsi tat-tfal tal-Robotics sa-sajf li ġej. Testijiet tal-ICDL kuljum u opportunitajiet ta' talim individwali ġewwa Nexxar, Raħal Ġdid u Għawdex. TCTC hija skola akkreditata mill-NCFHC u istituzzjonijiet internazzjonali bħal ICDL u CTN Guilds. TCTC, garanzija ta' suċċess għalik. Kredu tubxejn maret taċfon. Kull min jaqleb il-linja tijaw maret taċfon, jina ta' 10 euro fi kreditu. Memx kontratti u memx għalfejn biddel il-numru. Iżom li għandek, imma tibda tuża il-linja tagħna. Keep in touch with Red Touchphone. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. Ħafna jafu kemm jista' jkun żmien ta' stress meta tkun qed tibni jew tirranġa d-dar tiegħek. Kultant li ċken deċiżjoni jista' jkollha l-ikbar impatt. Il-programm In the House joffrilkom ideat, joffrilkom ukoll pariri edukattivi u ħafna informazzjoni biex ngħinukom tieħdu dawn id-deċiżjonijiet tagħkom. Inaqdu magħna kull nhar ta' ġimgħa l-programm In the House fil-ħamsa u nofs. Illum, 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 eh? Ġifri għanna ħafna kummenti għaddejjin fuq il-paġna tagħna ta' Facebook, però issa għanna ftit, għanna l-ħin ma' Paolo bħal ma nagħmlu kull nhar ta' erba', Paolo hemm merħba fil-programm tagħna. Nixtieq nafza però, u Agnes please pay attention, li għandna 316 like. 316 like. Jekk nilħqu l-500 like sa' 10 minuti oħra, tixrob l-smuti Agnes. Sissa ħan iċorbu ħit-tnejn. Wahdek ħat iċorbu. Sissa ħan iċorbu ħit-tnejn. Mela, bonzi Paolo, kif inti ħabib tijaj? Nsellimilkom. Nsellim tal-spettaturi. Mela, nibdew ħabib tijaj. Illum. Għasira, għal-kem. Kollox maġġel illum. Għal-kem għandek ħafna ritratti interessanti. Nħossni gburi li jimmalti meta rom daw ritratti jena. U jena nirringrazzjak li ġibinna daw ritratti u li naf ukoll kemm tippreparar din. U żgur ħataqblu miegħi meta naraw il-kottoniera minna ħata l-belt kif ukoll il-port impeccabli tagħna. Inħossni gburi, ma nafx għaliex imma għandni ċertu prajdness għalihom dawn it-tratti. Ħalli narabu wieħed wieħed. U nifhem nibdew daqsxejn waħda infhemu ftit qed jidher kif inbidlu dawn it-tratti l-port il-kbir tagħna l-binijiet li kien hemm li llum m'għadhomx hemm. Xi ġmiel. Dan huwa il-port il-kbir tagħna, xi ġmiel ma tiddejjax titkellem fuq il-porti. Huwa l-Port Sant'Anġlu? Fil-fatt fl-isfond hawnhekk ara hawnhekk hawn bini ġdejt, hawn mhux qiegħed hawn. Qed taraħ wejn. Però mbagħad. Jekk nistgħu nisqu naqra iktar mill-viċin, forsi sur direttur aħjar ħalli anke telespettaturi jifhmuna wkoll. Ekku huwa. F'dan ritratt l-antik għaw bini li għaw mux qiegħed għaw. Tajjeb, issa l-kuntlari fuq n-naħa tal-lemejn, għawek għaw bini li għaw mux qiegħed għaw. Ovvjament, ix-xatt għawek kiber minn qed jiġi lejn daw in-naħat li qatt ma ġie, żgur li nissuġġeriru li jibqa' dieħel saw ġew biex anki japprezza daqsxejn. Ifhem kif ġiet restawrat din il-fortizza, però aktar nappella biex jagħmel żjara f'din il-fortizza waħda mill-fortizzi sbieħ jinngħid li jawġel Ewropa. Il-bidla jew inkella kemm kienu jżuruna bastimenti tal-merkanzija, ara hawnhekk qed naraw il-merkanzija titabba fuq il-braken, illum ovvjament is-sistema hija totalment differenti.
كيف وكل فابور نافالي اللوم نرى خيم بول منا شكتاب بجميل الفورت سانت أنجلو صار إيكونا في البورت الكبير في البورت الكبير عنا هفنا نيدلو منا بوستيت تا انترس برو الفورت سانت أنجلو Anka permess per eżempju naf ta' proġezzjonijiet li jsiru fuq u per eżempju naf ċertu ċelebrazzjonijiet. Hekk jisu sar ikona tal-port. Wej, mhux biss il-forti saru kollox. Imma efhem qed nara movement fil-kottonera. Per eżempju fejn il-boat show qed nara ħafna u qed nieħu pjaċir ħafna ta' educational tools mit-tfal. Però nixtieq nagħmel appell. Il-kottonera miex il-bergo biss. Jekk ħanxelfu l-istorja tal-kottonera fuq daw it-tliet tibliet, qed tifhem, ma nkunux qegħdin ngħidu l-istorja tal-kottonera kif hi. It-tliet tibliet huma importanti. Allura it-tfal li jiġu mill-iskejjel ejjew ngħidulhom dak kollu li jinsab fil-kottonera nibdew minn burmla li jislaw il-bergu għax importanti. Għax hekk nitkellmu biss fuq belt waħda, allura ma nkunux nafu l-istorja. Tal-kottonera sa' narawak ta' ritratti għal-kottonera. Iva, mela, essa. Għan narawak ta' ritratti, mela, narawak ta' ħdejja unek. Illum memx wis tarif storiku, ma meta narawak. Illum il-vera l-kottonera minn ritratti. Kem, sabi, kem, ħannurikom. Laqqas tista ma ta' prezzax daw ritratti. Ara, għabak għan narawak ta' ritratti. Xieġmin. Il-bastimenti kif inbidlu, ovvjament illum id-dera ma tantx taraħ li xi cruise liners li bidlet il-format ta' x'kienu ġibu qabel konna nimportaw is-soldati illum qed nimportaw it-turisti. Mhux hekk xi sbuħija ta' portijiet tagħna ħa nurikom ritratt ieħor. Mela, għawek kija l-isla. Ekkuwa. Tajjeb, l-isla mbidlet totalment. Mela, jek nistgħu nagħmlu niftħu naqra ħalli naraw kif kien qabel ukoll. L-isla dawwa raqra. Ħlif xatt u baħar li kien imiss ma' swar. Pero, ovvjament, il-gwerra għamlet ħafna ħsara, ġarfet inna ħafna bini, u dan li qed narawha hawnhekk, dan huwa bini ġdid. Mela, orina fejt. Hawnhekk, dan huwa bini ġdid ara. Hawnhekk, dan huwa ix-xatt, ġa ġibna ritratti. Il-deħel ġimgħa l-oħra, ġa ġibna ritratti tiegħu, hemmhekk inbidel totalment, hemmhekk hemm Panoramic Road li tibqa' ddur in-naħa tal-ponta. Qabel ma kienx hemm din it-triq, qabel kien jaqta' x'kien hemm menqa' kien jaqta'. U kien hemm il-blat, allura il-post kien totalment differenti. Ritratt ieħor li abbinat ma' dal-post li qed tilkom jiena żewġ laneġ li jiġorru t-turisti. Mhux iktar jiġorru l-qerda tal-gwerra. Qed insemmi l-gwerra wejn għax. Għat irridu naraw ritratti tal-kottonera. Ma tistax issemmi l-kottonera u ma titkellem fuq il-gwerra. Għalhekk qed insemmiha biex ifhem nuri l-kruwa tal-gwerra u għat nuru kruwa tal-gwerra meta nġib sett ritratti marbuti mat-tiġrif tal-bini kif ukoll mat-tiġrif tal-knejjes. Dina għandna żewġ programmi għalihom u għad nitkellmu fuqhom. Wej, please neħħihom li. Mela ħanna nkellmu ukoll ħabib. Hawnhekk għandna. Dan ukoll, please, wieħed. Għandek wieħed hawn. Kużani. Għandek ieħor? Għandek ieħor? Ħa naraw ritratt ieħor. Issa hawn qed naraw li l-breakwater kien għadu ma bdiex inbena. Ora, tidħol inaqra iktar viċin hawnhekk, Sur Direttur, fuq dan ir-ritratt, ħalli naraw. Ifrejm hekk qegħdin il-breakwater ma kienx għadu. Il-breakwater! Suppost l-ewwel ġebla tpoġġiet fis-16 ta' April 1903 mela qed nitkellmu fuq 114 sena ilu. U peress li kien hemm ħafna maltemp, dina tpoġġiet is-Sibt 18 ta' April mir dwar du seba.
Incredibly, incredibly, da laqqas temminhom, dan il-Breakwater għam miljun lira sterlina. Miljun? Miljun, qed insemmu fuq mit-senilu. Meta il-proġett qabel, per eżempju, fejna fjena il-lift, orrajt, miex, ma tistax tagħmel paragun, imma il-lift ftit eluf, il-tawinja kurt l-akwadot ftit eluf, qed tifhem, meta ġabu l-ilma mill-fawwara ftit eluf. Issa, ħansemmiħ. Għaspita t-irna k'nem fanal. Pero, nħu pjaċir t-iġbu l-attenzjoni ta? Nħu pjaċir t-iġbu l-attenzjoni. Ma, għadlinna 3 minuti. 3 minuti, iwa. Mela, emmekkar etnaraw. Dik il-lighthouse. Issa, dik il-lighthouse inħattet fl-1940. Ir-raġuni għaliex skont esperti militari dik kienet sa tkun landmark għall-aeroplani ġermaniżi. Allura ħattewa. Sfortunatament, jennejt għalli ma jiblu biex nerġaw. Dimmisat u minna miljoni ta' liri. Ħattew jenna u bqajna ifem bla din ifem bla tal-kostruzzjoni li kienet patrimonju ta' għana fuq kollox. Ħattew jenna l-Ingliżi u bqajna minnajra. Il-ħosti għandha timbena jien. Hija xi ħaġa ta' għana għandha timbena sewwa. Mela, dawka hemm il-monument tal-Qampina. Fir-ritratt, għawek, naraw il-monument tal-Qampina. Ħanitkellmu fuq ritratti oħra x'fadalli, imma. Ma importanti se nkomplu l-ġimgħa d-dieħla, ħabib tiegħi. Mela, l-aħħar żewġ ritratti tajjeb. Imma taqblu miegħi fuq il-portu, xi ġmiel. Xi ġmiel. Mela. Mela, l-aħħar żewġ ritratti, l-aħħar minuta ħalli mbagħad nidħlu fil-ħxina x'im ħabib tagħna qed jikkonkludi. Dan ritratt wara ara ma kienu xejn. Però nixbed naqra l-attenzjoni ta' tliet binijiet li hija din ara. Din hawnhekk dil-binja din hija l-iskola ta' St. Edwards. Fil-fatt De La Salle kienet ma nbenix, għax De La Salle jiġi hawnhekk. Uħan ġibu ritratti, meta De La Salle kien għadu jimbena. Tideru kol Notre Dame, il-bib ta' Notre Dame, kif ukoll għaw fuq l-iskola ta' Verdala, illum il-kulleġġ Santa Margherita. Tajjeb, dawn iż-żewġ binijiet, m'għandix nagħmel kummenti fuqhom, però waħed minnhom huwa dak il-blok ta' Flets li għajjem kontroversja sħiħa, kien arkati, l-iktar arkati majestużi li kien hawn fil-pajjiż waqgħuhomna, dawna saru minħaddiema b'makkinarju primittiv fi żmien il-Labour meta beda ifhem jieħu struttura ta' bidla waqgħuhomna biex binew dawn il-flezzijiet, mhux ħa nagħmel kummenti jien, però dan il-bini taw bini wkoll ġdid li mhux qiegħed hawn. Mela Pawlu, allura nikkonkludu hawnhekk. Għaliex irid nikkonkludu l-kċina, mbagħad irid mmorru għar-riklami u nikkonkludu l-programm għaliex warajna llum hawn programm speċjali mtella minn One News. Grazzi Pawl, jekk qed tibqa' naqra magħna għandna soppa. Tajjeb, ġifieri. Għandek la favorita llum. Id-dar? Iva. Mela nsellimlek ħafna. Qasten m'hemmx għandi, imma nħobbu jien għalhekk ikollu ħobb għandi l-kirxa. Il-kirsa. Tajjeb, l-ikla tajba. Grazzi Pawlu, niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla u nwedek li intu knaqrik tarħin il-ġimgħa d-dieħla. Tajjeb, fuq il-knejjes. Mela, ħamorru biex nawguraw happy birthday lil dawk li huma parti minn One Club. Malaj, happy birthday lil dawk illi għandhom il-birthday illum qabel nikkonkludu l-ċina Franki, Abela, Missi Ġiwi, Manuel Xivone minn Żejtun, Catherine Gallia minn San Juan, Joe Mula minn Gżira, kif ukoll Doris Brinkat minn Żejtun u Sven Frendo Caruana minn Santa Lucia. Mela ħabib tiegħi, qabel qed nara komplotta u qed nara komplott. Qed nara komplott. Oqgħod. Mlejt eżatt. Mlejtom eżatt il-kikri. Issa naraw x'għandna fuq Facebook. Mlejtom il-kikri diġà. Mela. Għandu oħna kull wieħed għandu kemm hemm il-likes. Ejja. Mela, għedinna fiex wasalt. Mela, jmalajna xejn. Għedinna wahda rriħa, kif qed tħoss, kif qed. Tinstaq. 1, 2, 3.
Mela, nikkonkludu ħabibti il-ċina. Mela, illum konna din namlu. Agnes, kemm tidher iċċitata? Ejwa, hej, ħan nixrob daw. Mela, Peter, sakemm namlu l-isfida, tittilħaq tikkonkludi ħalli xirridu morru għal-riklami. Tajjeb? Mela. Mela, Peter, tista' tgħidilna kemm għandna likes? ħana raw kemm għandna likes. 388. 388, ġifiri suppost inti titti xorbu imma jiena. Gentlewoman għaw kif tgħid? Mela. Imma jiena. Ħana jgħek se nagħmlu. Kajl, min għandu jisorbu, Kajl? Jiena naħseb li għandha toħu Żajra u inti toħu l-komplament. Mela inti Żajra jiena l-komplament. Ċali. Tħallu. Wejn jew Agnes? Le. Wejn? Peter. Ejja, Peter, ejja. Daqshekk proset. Wejn? Eżatt, kulħadd għalwejn qed jivvota. Natu. Natu. Wejn? Wejn? Mark, min għandu jisorbu? Nxorbu jien? Ħanħallulu f'dan. Ej, ej, tippruvah u tixorbu jien. Mela inti pruvah. Inti pruva. Deġa mlejtu, ċadem la! Għazzi voj, taħallitu. Mela fuq di, kollu jitt t-tixorbu. Kollu jitt t-tixorbu, kwadraħ. Tattararam. Tajjeb, ta. Mela nizlu. Tajjeb, ta. Nizlu, nizlu la. Kuna raħin. Lerf, tajjeb muxekkini. Ixrob, ġejbu l-close up. Iktar, ibla, ibla, iftaħan, jek nara mandek xej. Ibla. Nara jkem pirsi kada. Għad kwita. Ej, jasrob, tara. Tajje, bisserjeta tajje. Prose, tistaj dinna xamil fil-reċetta, hi. Mela, tfajtlu zewġ bananit, naqra zajrot, ħalib ta' ross, naqra għasel, U l-aħdar li jgħidulu spirulina li huwa seaweed, by the way. Ismani. U l-spinaċi, nsejtu l-ek l-spinaċi. Dak dak li jgħet nisrop jena, All right, issa. Egni, saqra l-om il-reċetta malaj, ħalli nikkonkludu il-reċetta u ġvera, u ma timmurru għal-riklami. Tina il-reċetta, sur direttur. Mela, kikra qatz, erba ta' damit friski, marfa ta' un frisku basal, Żewġ karrotti, flok arabala minna il-karfusa, marfa kbira butir u kuċċarina kariħi. Proset, proset. Mela, unek għanna r-rizultat finali, ħajin kwadraħnatu illum, r-rizultat finali, mux dak? Dikki għal-borma li jaxorta sabiħa. Dak, r-rizultat. Għax natu ġdid. Il-presentation, Natalino, hi. Dak, dak, all right? Mela, signori, Peter, Ċali, Kyle, natu applaus lil-Mark Morales. Proset, Mark. Grazie. Proset u kolta din it-taħlita, tajjeb. Nishti qabel immorru għal-riklami, Peter, għax irridu immorru nil-taqgħu Marita tal-Konimex, tajjeb. Nishti insellmu lil dawk li qegħdin jarawna live fuq Facebook. Fuq Facebook, huwa hi. Mary Mikalef qalt li you should both drink it. Jiena xrobt kważi nofsu. Jekk kienet qed issegwi l-programm 500 għal. Kemm telgħu il-likes? Kemm telgħu il-likes? Ma issa mhux il-punt. Insomma, issa l-kompressjoni għalqet, imma ħana raw il-. Issa mhux il-punt ma ħan nixrob minn waraj kieku. Inti ferrajt lekaw. Issa that's beside the point. Għamlu ilha! Għamlu ilha! Għamlu ilha! Għamlu ilha! Għamlu għamla t-tif. Il-ftehim hekk kien. Serjeta. Serji. Serji. Saħħiet. Saħħiet, ħamarru għar-riklami. Ejwa mhux xorta, issa ciao. Għalissa ċaw, mela ħammorru għal-ftit minu, grazzi Mark tal-li kont maħna, ta' Thank you, Mark. Għalixorbu li jena nista. Mela ħammorru li ta' Marita, grazzi għal-Konimex, tajja. Ja, għal-ti jxrob ummarank. Umba. Umba, sipo seri, serja. ħammorru li ta' Marita u Konimex mbatina u inti namlu l-konklużjoni, ħabibati għaj. Il-ħaj serja sa' dattant, mux maħok fitxajt. Serji. Thank you.
Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u miegħi għandi li Rita mill-Konimex. Kif inti Rita? Alrighty, alright. Nibdew għaliex għandna ħafna u ħafna affarijiet. Min fih nibdew Rita? Nibdew mill-Konfection Avin? Alright, nibdew. Dak huwa l-ħabib tiegħi fid-darin. Mhux hekk il-ħabib ta' ħafna. Però issa tistgħu takkwistaw wieħed grazzi għal Rita u grazzi għal Konimex. Dan li naraw. Dak iswa 64 euros 95 cents. Jiena ġibt l-iswit, għax aħna nagħmlu għandna wieħed abjad u wieħed iswit. L-iswit huwa tal-stainless steel, l-abjad huwa tal-ħġieġ. Alright. Ovvjament l-extension dejjem tal-stainless steel. Tajjeb. Għandek l-aċċessorji għandek l-iskaffi. Jekk ġifri għalhekk kont qed niftaħ ta' biex nara ġifri dan jiġib l-aċċessorji b'kollox. L-aċċessorji b'kollox. Tajjeb. Eħe, għandek bżonn l-iskaffi fih, għandek il-pinser, għandek kollox. L-waħda mill-iktar komditajiet li fiha apparti li jsajjar jiżgrassa lek l-ikel, l-importanti għal saħħitna. Isajjar lek malajr, safe, inti x'intolli l-handle, l-elettriku jaqta', ġifieri mhux jibqa'dej. Tajjeb. Allura x'iqbad il-handle biex tarfa' lagħtu, inti jaqta' l-elettriku. Jekk hemm xi anzjan li bħal issa din isegwu jistgħu jċemplu. Iva, mela, jistgħu jċemplu u tista' jkollkom home delivery, ġifieri intom jekk ma tistgħux għax forsi l-anzjani ma jaslux sal-ħanut ta' ħattart, nistgħu nagħmlulhom home delivery, ħallulna dettalji u aħna nistgħu nwaslulhom ukoll. Dejjem ċemplu lil Konimex sejdulhom li qegħdin taraw dan il-messaġġ promozzjonali grazzi għal wejn u grazzi għal espresso ħankomplu b'aktar aktar affarijiet. Ħallat varjetà ta' affarijiet ftit mill-varjetà enormi li tistgħu issibu fil-ħanut tagħna. Per eżempju, affarijiet utili, għandek dassett. Dak huwa tal-plastik kollu għandek il-qisin kollha. Issa forsi żgħira tużax taħt bott biżel li baqalek minnu. Ta' taħt forsi tajt ftit ikel ir-raġel jista' jkun affarijiet għax tista' daħalhom fil-microwave saħħan daqsxejn. Tista' tajtu xi ftit ikel. Insomma, nagħmlu użu sewwa minnhom u biex tippakkjahom daħalhom ġa xulxin. Kun se ngħidlek, kun se ngħidlek dawn ma jaħdilx dal-ispazju. Le, żguri le. Jiena ftaħtu biex tara l-ammont. U da. Difri għandek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Issa, għalhom għandna tal-ħġieġ, għandna set tal-ħġieġ. Alright. Bilatu tal-plastik, ovvjament. Għax min jippreferi l-ħġieġ tistgħu takkwistawhom tal-ħġieġ. Jiena kif ngħid dejjem hawnhekk ma nkunux nistgħu nġibu kollox bieb, ġifieri dejjem morru triq il-pitkali ħattart tajjeb. Affarijiet iktar interessanti li għandna, mela ħa naraw li. Dejjem kull programm li tara fuq television, kulħadd jisħaq fuq is-saħħa. Min għandu dieti speċjali din hija biċċa għodda tajba ħafna. Jekk forsi tittevita l-ġin, għax hawn ħafna nies li ma tantx jistgħu jiklu ammonti kbar ta' ġin, tista' tagħmel l-istess ħaġa bħal ġin, però tagħmilhom mill-ħxejjex. U tagħmel l-istess salza li tieħu normali inti. Allura tuża l-ħaxix biex bekk inti jekk għandek xi kundizzjoni ma tkunx qed tuża l-ġin. Mela l-ħin għad-dejri ta' nkomplu aktar u aktar affarijiet. X'inhi di taħsibha sandwich maker imma di waffle maker. Jekk se ngħidlek jaħseb bħal sandwich maker. Għaliex qed tinorija ma tantx issibu tixtruha, imma speċjalment minn għandu tfal jixtru l-waffles tista' tagħmilhom biex trid inti tħallatom biex trid inti hemmhekk hija waffle maker. Din hija bħala però din hija sandwich maker għax hawn min jippreferi li jkollu sandwich maker. U hija ħanajlek kultant bħala snack hija xi ħaġa verament tajba tagħmilhom biex trid il-mili tagħhom il-ħobs u hemmhekk tista' jkollok is-sandwich maker. Dejjem ftakru qed intaraw il-messaġġ promozzjonali tal-Konimex u Rita aktar. Ħanorik dil-borma. Ara xejn għall-ewwel bdejt ngħid li kif inhi. Issa di fija t-toqob. U fija hawnhekk fija il-handles jillokjaw. Mela jiena għallejt l-ġin u saffejtu mill-borma stess. Ma jqgħodx jaqalek lagħtu. Le, ma jistax jaqa' lagħtu biex ma jkunx perikolus importanti. U inti tiftaħ lagħtu. Tista' ssajjar bħala borma normali, però aħna taf kemm nagħlu ġin. Aħna il-Maltin. Ideali, ta' ideali. U għaw, tillokja. Proset, kemija, 16.95. Aktar u aktar affarijiet li tistgħu ssibu għand il-Konimex. Kemm ħelwa din? Għadna nużaw ħafna l-kitla ta' fuq il-burner. Hija preżentabbli biex tħallija fuq il-kuker ukoll. Issa aktar affarijiet li għandna għandna miżin verament ideali. Dak il-miżin ara digital, ġifieri inti l-weight ħajkun iktar eżatt u preċiż jekk inti speċjalment ħatamel li kel tal-ħelu, il-weight irid ikun eżatt. U ċatt sempliċi m'għandek żgombru biex terfgħu, għax il-ċina rridu ninkludu ħafna affarijiet fiha. Hawnhekk għandna xi ħaġa adattata għax-xar, għandna ħafna gadgets li huma biex nilixxaw xarna. Nkunu maġlin malar nilixxaw xarna. Għal dawk it-tfajliet li qegħdin jarawna. Iva. L-aħħar ftit oġġetti? Mela, hawnhekk għandna dawn li huma traveling.
għandak il-hair dryer u għandak il-ħadida għal dawk li jsifru ħafna, issa ma rridx ninsa. Il-ħadida żgħira di vera tiġu bżonna di jekk tibdi jsifru. Għax kompatta. Issa, importanti, għandna l-barmil tal-mop aħna nsibu, il-revolving mop. Jinbih il-prezz ta' 25 euros, ikolkom home delivery. Mela, tissa u ċemplu issa, il-numru li din taraw fuq l-screen, il-revolving mop, 25 euros ċemplu l-om issa, id-om ismamlu li delivery. Il-heater. Għax għet jgħamil ħafna bar, tu se jgħamil ħafna bar. Heater tal-gas nsiba liktar wahda li s-saxanin. Għax il-saxan l-ek. Heater bil-regulator inkluz. Dik tiswa l-prezz ta' 69.95 bil-regolatur kollox. Mela 69.95 jekk għandkom bżonn heater, gas heater bil-regolatur kompluta. U tasal wara l-bib ta' dar ta'kom jekk intom tixtru. Proset Rita, grazzi li ġibtilna dawn l-affarijiet, ma sarnix nsemmu kollox, però jiena ngħidilkom biex tmorru triq il-pitkali ħattart. Konimex. Grazzi Rita, grazzi Konimex. Wasalna fit-tmim tal-programm tagħna llum, grazzi lil dawk kollha li jgħinuna biex naslu fid-djar tagħkom ta' kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa Agnes. Thank you ħieli segwejtumna ta'. Kenna ħafna kummenti llum fuq il-paġna ta' Facebook bħalma jkunna dejjem. Mhux dejjem in-nies ħelwin jasra. U aħna naqraw kull kumment, jiġifieri dawk kollha li forsi ma qrajniex il-kumment tagħhom. Eżatt, eżatt, naqrawhom off-air. X'nagħmlu mmorru lejhom ħabiba tiegħi? Nil-kogon għodna roħra ta' għamma sa' morru. Mela, imma qabel immorru, jina nixxieq nirringrazzja lil dawk kollha li jgħinuni niderna aħjar ta' kull filgħodu. Allura grazzi lil Alberto minn screen qed Newmi li jinsabu l-imrieħel li jħossib il-kura u l-issil ta' xari. Grazzi lil David Eżenti ta' Zabba Road il-Vgura u Valley Road Birkirkara li jħossib id-dera tiegħi kif ukoll l-optika għandu ċalijiet tiegħi. Jiena nirringrazzja l-Xarmejn ta' Gosti ta' Triq Furdu li Birkirkara li t-tin il-ħwejjeġ, il-Ġosefin ta' Rrux ta' Milli Dwifer, Maris toħod liħsib xari, hi bil-kulur kollox, u Maruska ta' l-Acting Learning Station ta' l-Imni Drama, biex qed titħaq. Bil-kulur kollox. Għax kollox toħod liħsib vera. Isma wasal tal-treatment ta' naħseb. Eħe, għandi l-split ends. Hekk naħseb jien. Mela ħbieb. Tinsawx li warajna llum hemm programm speċjali jimtella minn One News, programm speċjali li jibqgħaddej sal-ħin tan-nofsija bejn wieħed u ieħor, għalhekk inħeġġkom biex issamraw nuftit ieħor tibqgħu fuq One u segu dan il-programm speċjali. War nofsinhar Kalamita u episodju ieħor ta' Tereża illejla programm speċjali dwar Division 7. Tiftakar meta ġie għamil? Mela, mela, mela. Għandhom programm speċjali. Ija, naqra minn wara l-kwinti hekk fiex waslu l-episod fiex waslet l-istorja. Programm speċjali illejla Division 7 fit 8 u kwart. Ta' DBA Productions. Ta' DBA Entertainment. Mela ħbib niltaqgħu għada fid-disa' u nofs ta' filgħodu għal programm ieħor Espresso għada niltaqgħu ma' kantanti u kantanta oħra li ser jieħdu sehem propju fil-Malta Eurovision Song Contest 2017. Jena rakon Friday. Iwa, għalek nis skune. Eħe. Ciao, ħbib. Ġurnata tajba. Ciao, ciao. Afternoon. David Eżenti, The Gentleman's Clothing Store, Zabba Road, Vgura, and Valley Road, Birkirkara. Sunday Lunch Buffet at Monte Cristo Estates.